nifnisa topless maraġ, għabeda joddu. Taqblu li mara jkolla dritt li tista tgħum topless jew arwina? Ara, jien mhux se nagħmilha, ovvjament, imma l-mara għandha dritt għalfejle. Billi trid torna għaż-żiżi barra. Mhux hekk jekk trid. Jiġifieri intom li għandkom it-tfal taħsbli d-dej huma jekk tkunu f'bajja u tiġi kom mara u taqbad u tinża. Jiena t-tifel tiegħi meta mar Spanja x'erba' snilu, li naħseb ħames snilu tajjel kbir sewwa mar Spanja u niftakar mar mal-familja, wedding fuq il-beach Spanja u dat-tifel nifnisa topless marax. Qabeda joddu. X'ara kemm ranisa topless. Ara, imma normalizzniex li ranisa. Le, if we normalize it. Li mhux inkollu nitkażaw, it-tfal jidrawgħu and they don't even think about it. Once li tkun xi ħaġa. Ġifieri issa aħna qegħdin f'kultura li jgħatti. Ġifieri awtomatikament jiena llum il-ġurnata jaf inħoss niskomda. Li tagħmilha. Li nagħmilha, jien mhux ħanagħmilha. Lejn issa nagħmilha żgula. Imma li jekk it-tifel tiegħi ħajmuru jara bla ma jrid da peress li sta drajna naħtu, ħaj jagħmel i, ħaj ħares u jagħmel i mami. So, u fil-verità biex hija x'inti mara dem? No, jiena l-mami dejja ma qed tagħmel xi dance moves. Jiena l-mami dejja fajn mhux hekk. Le, meta jmorru hemm dawn hemm kollox. Ma jiena l-mami dejja għalmitna li kull parti hija parti mill-ġisem, hija natura u hija sabiħa. Ġifieri jiena nipprova nagħlem mhom it-tfal there's nothing wrong with it, it's part of our body, daqs kemm hum nieħru ħalqin. Parti minna u għas-sider ma Apparentament, għawek il-komment jett jajdunna li la xaħġa li teżisti ħafna u n-nies għalihom kifet jajdundom ja xaħġa normali. Imma jekk inti edha mar-raġel u edha l-bajja xi t-tifel forsi għalik ma jimportax. Imma għadna kemm najdu li naqra ejra, li raġel tiegħi ħatoqgħod mara timmudella. Ifhem, jiena mhux personali. Illum kifet qabli forsi fil-bidu. Illum kif tibgħu taċċetta. Tara waħda tara l-oħra kollha. Ma naħseb skont ir-relazzjoni li tkollok fil-verità mar-raġel ukoll. X'inti qed tħossok m'għandek relazzjoni tajba mar-raġel, m'hemm xejra u dal-affarijiet u ħriġ għalfejn ifhem. Da mhux bil-forsi topless issa jiena mara seksis. Ma ddejjaqniex. Aħna nittantaw naqgħu xejn. Pereżempju jekk jara xi raġel biss jgħid li jara ma toqgħodx tħares u jiena l-istess nagħmel le jaqta naqa. Le jiena ma tkun ma ħala ċaj, hekk mistajta. Jiġri nagħna mara sabiħa ngħidu llu kemm hemm mara sabiħa ġifieri. Imma mbagħad jekk mara toqgħod ha nuga fil-bajja u toqgħod. Imma le jekk ikun hemm jekk qatti ħantezzjoni ħadej jaqni. Jekk ikun kaxkara ġifieri. Saqilha minnhom. Naqbad il-bikri kule. Jekk ħajkun hemm avvanzi li ħanara li bittu maċi għan id-dejja. Ma bil-edem fil-bot, musa d-dejja. Ma jibdi edha għall-arrida, ma jatta meċi. Sekk il-raġa ċeħi kullu sejra, għamallu wahdek. Imma. Għal-lisa b'nejdu, għax issa b'li konna xie 60 sena, b'di għura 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 Ma tafħari, tal-ħari. Tajjeb ħafna, daw kienu l-opinjonijiet ta' Stefu Demaris. Ibqgħu kummentaw, għamluna like fuq il-paġna sadarjali, għandha daw topics ħaj joħorġu kuljum u dejjem niddiskutu ma'kom u ma'kom li qegħdin tarawna wkoll.